Taf kemm hu l-ammont tas-Super 5 li jmiss? Għadni kam rajtu mra li 600.000. Taf kemm hu l-ammont li jmiss tas-Super 5? 500.000 euro. 600,000 għax raġu ma ntrabax. Issa. Oh, yeah. Ħatiħu biljetti? Iva, millux ħadd tifhem. Żgur li l-erba li għadda kull mill-lab kien diżappuntat għax ħadd ma rebaħ is-Super 5. Iżda wieħed jista' jittanta xorti nhar l-erba li ġej fejn l-ammont issa tela għal 600,000 euro. Kienet wisq aktar minn hekk ġieli ta' l-ikbar li kienet jekk niftakar tajjeb $500,000 lira Maltin. Jiġifieri jiġu fuq 1,200,000 euro. Joe Vella li huwa meqjus bħala riċerkatur tal-lotteriji jgħid li l-premijiet tas Super 5 jintrabħu medja ta' 10 darbiet kull sena. Iżda l-possibilità li wieħed jaqta' n-numri kollha hija ta' waħda minn 860,000. Nistaqsuh li ma huma n-numri li għadhom ma telgħux din is-sena. Il-numri li għadhom ma telgħux din is-sena huma n-numru 11, il-12, għandek il-23, għandek il-31, 32 u 33. Per eżempju, il-31 is-sena l-oħra kien l-aktar numru li tela s-sena l-oħra. Il-31 tela 12 il-darba, dis-sena għadu ma telax. Il-logħba ta' Super 5 di 22 sena ilu, fl-24 ta' Jannar tal-1990. Dakinhar kienu telgħu in-numri 12, 14, 21, 31 u 32. Bdiet meta kelli 3 snin kelli n-nanna toqgħod magħna u kienet tibgħatni noħdilha l-biljett tal-lottu għalhekk it-tfal mhux sewwa jmorru għax taqbad dik in-namra. Għall-ewwel it-total ta' numri li wieħed seta' jilgħab fis-Super 5 kienu mill-1 sa' 36. Imbagħad żdiedu sa' 39 u fl-2001 in-numri ta' Super 5 telgħu sa' 42. Fl-1992 rebħu l-akbar ammont ta' nies is-Super 5. Dakinhar rebħu 27 persuna Super 5 bin-numri 1, 10, 11, 29 u 32. Iżda dakinhar kienu rebħu biss 1,000 lira Maltin kull wieħed. Staqsejna lin-nies x'jagħmlu bis-somma kieku kellhom jirbħu is-600,000. Nonfoqhom għad-daru. Nofshom inħallihom biex nonfoqhom. U nofsi għaj nżommhom mal-futur. Yes, I have planned to open it to company in Malta. Naħseb ninvestihom biex nixxi dar forsi, jew nixxi karozza. Jew nixxi xi kiterra. Biex nħobb il-mużika jien. Naħseb li fortunata biżejjed b'saħħti u l-flus naqlaħħom mhux nilagħbhom, sorry. Jiex nagħmel, nitlaq mix-xogħol l-ewwel li nagħmel, dik l-ewwel li nagħmel. Mbagħad noqgħod niddeveltihom. Naraw x'nagħmlu, nsifer imur sa Las Vegas għax hemmhekk biss ma mortx. U min iħossu fortunat? Ħossok fortunata s-sol. Le xejn. Qatt ma nirbaħ jien. Yeah, I'm lucky. Always I'm lucky, yeah. Think this one? This one, yes. Yeah, don't copy my number. Kont żammejtu għawek. Kont irbaħt 500 euro.